Tnediet konsultazzjoni pubblika dwar l-istandards soċjali li għandhom jirregolaw is-servizzi ta' respite għal persuni b'diżabilità. Il-konsultazzjoni tnediet ftit jiem wara li għall-ewwel darba il-Gvern daħal mas-settur privat biex jipprovdi servizz ta' respite għal persuni b'diżabilità. Dan bilan li qraba l-carers tagħhom jieħdu l-mistrieħ tagħhom. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Standards u Ħarsien Soċjali Matthew Vella qal li dawn l-standards huma imsejsa fuq il-prinċipju tad-dinjità. Aħna rridu naraw li l-persuni b'diżabilità verament ikollhom l-għażla ta' kif għandu jkun qed jingħata s-servizz. Minnaħa l-oħra rridu naraw ukoll li l-caregivers ta' dawn il-persuni serħu rashom li waqt li qegħdin jirċievu servizzi ta' respite qegħdin jirċievu l-aħjar u l-ogħla servizz possibbli. Il-Kummissarju għal persuni b'diżabilità ħeġġeġ lil persuni b'diżabilità biex jieħdu sehem f'din il-konsultazzjoni. Importanti ħafna li naraw persuni b'diżabilità wkoll jagħtu l-kontribut tagħhom fejn jidħol feedback fuq dawn l-standards li huma draftu u issa jinsabu għall-konsultazzjoni. Is-Segretarju Parlamentari Anthony Agius De Celis qal li l-Gvern se jipprovdi 7,600 jum ta' respite permezz ta' 21 sodda lil persuni b'diżabilità severa. Illum qegħdin inniedu konsultazzjoni pubblika biex permezz tagħha persuni b'diżabilità, NGOs, caregivers, familjari ikunu jistgħu jipparteċipaw għax aħna rridu li f'dan is-servizzi li ħanoffru ikunu jistgħu jżommu l-kwalità ta' għolja tal-ħajja li l-persuni b'diżabilità jkollhom fid-dar tagħhom. Agius De Celis saħaq li dawn l-istandards se jiżguraw li min jipprovdi servizz se joffri servizz ta' kwalità ogħla li jilħaq u jaqbes il-ħtiġijiet u l-aspirazzjonijiet tal-persuni b'diżabilità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.